Grupp ta' attivisti akkumpanjati minn numru mdaqqas ta' persuni u saħansitra l-ola awtoritajiet tal-pajjiż is-sibt filgħodu ġabru l-belt tal-mixja kontra l-vjolenza domestika u l-qtil tan-nisa, reat magħruf bħala femmiċidju. Il-mixja ssejħet mill-Women's Rights Foundation fl-isfond tal-qtil ta' Lourdes Agius, ta' 6 tfal li ġiet fgata mis-sieħeb tagħha waqt li kienet rieqda fir-residenza tagħha f'Raħal Ġdid. Dawk preżenti appellaw għal infurzar u tisħiħ tas-sistemi li suppost joffru protezzjoni lil vittmi tal-vjolenza domestika. Appellaw ukoll għal aktar għarfien u taħriġ lill uffiċjali li jkollhom x'jaqsmu mal-vittmi jew jirċievu r-rapporti tagħhom. Anke fl-isfond ta' rapporti li Agius resqet numru ta' rapporti li kienet tiġi trattata ħażin. Matul il-mixja ġew esposti numru ta' messaġġi fosthom appelli minn ommijiet biex ikunu protetti huma u wliedhom. Messaġġi oħra jistaqsu min imissu jmut jew kemm tfadal imutu nisa qabel tittieħed azzjoni. Matul il-mixja l-attivisti ma ħasbux biss fil-vittmi imma wkoll f'dawk li jħallu warahom, b'enfasi b'mod speċjali fuq it-tfal li ħafna minn dawn il-vittmi kellhom. Huma esponew kartelluni bl-ismijiet tan-nisa maqtula fl-aħħar snin u n-numru ta' tfal li ħallew warahom. Dan anke fl-isfond li l-aħħar każ il-qtil ta' Lourdes Agius ħalla problemi kbar għall-familji tagħha li kellha tirrikorri għall-għajnuna saħansitra biex seta' jsir il-funeral tal-vittma waqt li aġenziji differenti qed jipproteġu u jippruvaw isibu l-aħjar mod kif l-ulied ikomplu bħajjithom. Sa mis-sena 2000 f'pajjiżna nqatlet 37 mara li 26 minnhom inqatlu mis-sieħeb tagħhom jew minn qarib. Ir-rata ta' femmiċidju f'Malta tlaħħaq persentaġġ għoli ta' 70%. Din is-sena biss s'issa kien hemm 3 vittmi oħra f'pajjiżna. Marija Fenek flimkien ma' oħta Antonja Mikallef li nqatlu fil-Gargur minn bin Marija f'Lulju li għadda waqt li fawissu is-sieħeb ta' Shannon Mek qatilha fit-triq f'Santa Venera.